L-iskop ewlieni huwa li l-komunità għaw ta' Sliema ninvolvuha u kulħadd jgħin biex il-volontarjat insaħħuh u ngħinu l-xulxin. Aħna nemmnu ħafna bħala SOS Malta li l-filosofija tal-volontarjat għandha mhux tkun istituzzjonalizzata imma anki fil-komunità u din xi ħaġa li aħna xtaqna u llum illonċjajna dal-proġett pilota. Pilota ngħid għax aħna nemmnu li kull kunsill lokali għaw Malta għandu jkollu programm ta' volontarjat. U meta għamilna r-riċerka sibna li ma' l-ebda kunsill lokali u kulħadd isaqsini għaliex se tibdew b'ta' Sliema. Jiena twelidt ta' Sliema, għex ta' Sliema ħajti kollha u xtaqt li verament nagħtu xi ħaġa wara 25 sena ta' organizzazzjoni SOS Malta li nagħtu xi ħaġa lill-komunità u sibna l-għajnuna mhux tal-nies imma anke tal-business sector fil-fatt l-isptar stess ta' Sliema se jkun il-ħabb fej daw l-scooters, il-mobility scooters, ikunu jistaw iċemplu, jibbukkjaw l-scooter u anki l-volontira ikunu jistaw iwasslu l-scooter id-dar għax l-SOS Malta għandha wkoll karozza għal-komunità, allura nibnu komunità li setejn il-xulxin u kull wieħed u waħda minna minn ta' Sliema x'nistgħu nagħtu lura biex ngħinu lil xulxin. Dak huwa l-għan tagħna.